Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Għal din is-sena l-Gvern alloka somma ta' €1,000,000 f'għajnuna li laqdiet volontarji Maltin u Għawċin biex iwettqu proġetti differenti fil-komunità. Fl-istess waqt fuq perjodu ta' sentejn, il-Gvern se jkun investa l fuq minn €170,000 f'għajnuna għal proġetti amministrati minn għaqdiet volontarji Għawċin. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli waqt l-inaugurazzjoni ta' kamra multisensorjali ġdida mill-Fondazzjoni Inspire fil-faċilità tal-Inspire f'Ajnsilem Għawdex. Dan sar b'investiment ta' €33,000 li €20,000 minnhom ġew iffinanzjati mill-Gvern permezz tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Dan il-proġett se jħalli impatt pożittiv fil-komunità Għawċija nħarsu l-qudiem biex il-Gvern ikompli jinvesti fl-għaqdiet volontarji b'baġġett li din is-sena ser ikun ta' €1,000,000. Il-Ministru spjegat kif matul is-sena li għaddiet il-Gvern investa €900,000 fis-settur tal-volontarjat permezz tal-iskemi VOPS u l-Small Initiatives Support Scheme li bihom twettqu 6 proġetti b'investiment ta' €51,900 minn għaqdiet volontarji Għawċin. Għall-2023 permezz tal-iskemi disponibbli se jtwettqu 87 proġett ġdid fil-komunità fejn 10 proġetti minnhom se jkunu qed isiru minn għaqdiet volontarji Għawċin b'investiment ta' madwar €119,000. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Inspire, Antonello Gauci, qal li din il-kamra multisensorjali għandha ttejjeb il-livell tas-servizz u anki l-kwalità tal-ħajja tal-klijenti b'diżabilità. B'dan il-proġett nistgħu nkomplu ntejbu s-servizz li qed nagħtu l-klijenti tagħna kif ukoll il-dawk kollha li huma interessati jużaw is-servizzi tagħna ġewwa Għawdex. Huwa proġett li hu finanzjat mill-VOPS li naturalment bl-għajnuna tagħhom stajna waslu il-Malti Sensory Room li qed taraw illum. Preżenti kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Pace Parascandolo.